ejjew nimlew il-ġarar tagħna bl-ilma sabiex infuru bil-ħajja mill-ġdid. Bħarsitna lejk biex nagħmlu kif tgħidilna, ħajjitna ntuk biex int mill-ġdid tibdilha f'inbit. Ejjew nimlew il-ġarar tagħna bl-ilma sabiex infuru bil-ħajja mill-ġdid. Ħarsitna lejk biex nagħmlu kif tgħidilna, ħajjitna ntuk biex int mill-ġdid tibdilha f'inbit. Battalna u żvojtana minna nfusna, tina l-qawwa biex inħobbu l-xulxin, ħalli noffru x-xejn tagħna biex dan l-ilma tibdilulna f'inbit ġdid meta nagħmlu dak li trid. Ejjew nimlew il-ġarar tagħna bl-ilma sabiex infuru bil-ħajja mill-ġdid. Ħarsitna lejk biex nagħmlu kif tgħidilna, ħajjitna ntuk biex int mill-ġdid tibdilha f'inbit. Ħeġġeġ il-qlub tagħna għall-imħabba u bil-qawwa tal-Ispirtu qaddis waslu f'wost id-dinja din il-bxara illi Kristu huwa s-sit li ferranna dan l-inbit. Ejjew nimlew